Jiena kon segretarju internazzjonali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti għalija kien il-post li tani l-opportunità li nimraħ u li niżviluppa l-prinċipji politiċi tiegħi. Kien il-post fejn komplejt insaħħaħ l-ideal li l-politika qiegħda hemm biex tgħin lill-oħrajn. Fir-wol tiegħi ta' segretarju internazzjonali konna nattendu bosta konferenzi kien iż-żmien fejn stajt niddiskuti anke ma' żgħażagħ oħra u nifforma l-ideal politiku tiegħi. Iż-żgħażagħ huma l-enerġija ta' dan il-moviment li qed inbnu flimkien. Għalhekk l-appell huwa ċar u sempliċi. Ingħaqad mal-Forum Żgħażagħ Laburisti biex flimkien inkunu l-koll kemm aħna il-mutur ta' enerġija tal-moviment tal-progressivi u moderati f'pajjiżna. Ingħaqad magħna u kun parti minn dan it-tim permezz tas-sit www.fzl.org.mt.